Abdiqani Omar Abdillahi ta' 30 sena u Najah Sajid Mohammed ta' 24 sena imwielda s-Somalja li jqogħdu ż-żebbuġ Għawdex intbagħtu 8 xhur ħabs kull wieħed wara li ammettew li serqu raġel. Il-każ ġara fis-27 ta' Jannar għal ħabta ta' 8 ta' filgħaxija meta serqu anqas minn 233 euro u attakkaw b'ħadida Somalu ta' 24 sena meta kien miexi mar Salforn. Libjan ta' 33 sena inżamm arrestat wara li ġie akkużat b'pussess ta' droga lesta biex tiġi traffikata. Il-Libjan ġie arrestat l-erba' waqt rejd li sar mill-iskwadra ta' kontra droga f'appartament f'Marsal Forn Għawdex. Waqt fiċċija li saret ġewwa l-appartament instabet ammont ta' droga, ħaxixa tal-kannabis u kokaina li ma kienx għall-użu personali tiegħu. Il-Libjan wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.